Wieħed minn kull 4 persuni u wieħed minn kull 5 żgħażagħ jgħaddi minn xi problema ta' saħħa mentali. Għaldaqstant il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ imbarka fuq ħidma bħala parti minn proġett mal-EUPA b'fondi mill-Erasmus Plus biex f'numru ta' laqgħat ma' żgħażagħ tiġi analizzata s-sitwazzjoni tas-servizzi ta' saħħa mentali f'pajjiżna, fl-edukazzjoni, fix-xogħol u fil-qasam tas-saħħa. Spjegalna iktar dwar dan il-President tal-KNZ Michael Piccinino. Għankun naħdmu biex fl-aħħar ta' il-proġett nresqu policy paper fuq suġġetti il-policy makers tagħna. Ovvjament aħna mbagħad nimbuttaw dawn l-idejat sabiex jiġu implementati u titjib is-sitwazzjoni tal-pajjiż dawn ir-rigward. Min analiżi tal-KNZ irriżulta li ħafna żgħażagħ mhumiex konxi ta' bosta servizzi u drittijiet dwar is-saħħa mentali. Lan tal-KNZ u li tinħoloq sistema holistika biex kull min ikun jeħtieġ servizzi ta' saħħa mentali isib servizzi għal ħtiġijiet tiegħu jew tagħha u ma jiddejjaqx jagħmel użu minnhom. Fl-istess waqt iż-żgħażagħ kollha jkollhom l-għodot meħtieġa biex jaffaċċjaw problemi ta' saħħa mentali li jistgħu jaffaċċjaw huma jew dawk ta' madwarhom. Gertrude Buttigieg, uffiċjal mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għas-Saħħa Mentali, spjegat kif problemi ta' saħħa mentali jistgħu jiġu minn bosta pressjonijiet fil-ħajja ta' kuljum, minn problemi fil-familja, kwistjonijiet interni fil-persuna u iżjed. Hija importanti illi l-problema narfuha mill-bidu, infittxu l-għajnuna u m'għandniex niddejqu infittxu l-għajnuna. Is-saħħa mentali hija importanti u l-mart mentali għandna nilqawlu bħalma nilqaw għal mart ieħor. Tenniet ix-xewqa li jkun hemm żviluppi f'servizzi fil-komunità u spjegat kif din l-inizjattiva tal-KNZ hija importanti biex jinxteħed iktar dawl fuq il-bżonnijiet ta' din il-ġenerazzjoni. Din l-inizjattiva taż-żgħażagħ hija importanti immens għax ovvjament irridu nisimgħu minn għandhom dak li huma jixtiequ fejn jixtiequ li s-servizzi jingħataw u żgħażagħ huma s-soċjetà tagħna. Jekk huma jkollhom il-qafas b'saħħtu llum għadha jkollna soċjetà aħjar.